Nishtiq l-għolnet insellem u nirringrazzja l-din il-folla numeruza li l-lumi naqdet maħna unek fil-kazin tal-Partit Nazzjonalista l-Isla. Nsellem ukoll il-daw kollha illi kif jagħmlu kull nhar taħat filgħodu fil-11 ta' filgħodu inaqdu maħna permezz tal-mezzi tax-xandiru qegħdin isegguna minn djarhom. Nixtieq ningħaqad ukoll mal-kollega tiegħi David Kaza illi fil-bidu tad-diskors tiegħi nagħti tislima m'għandix dubju f'isimkom kollha jien ukoll lil Gejtu Kuxkieri. Gejtu Kuxkieri li kien ħaddim, li kien pilastru tal-Partit Nazzjonalista u li għada filgħodu fid-disa ta' filgħodu sejrinna tuħ tislima kif jixraqlu fil-Knisja ta' San Gejtano il-Ħamrun. Ħbib, kif qal David Kaza, bħallum u kif qalu anki il-kellima ta' qabel fil-fatt Norman u Kevin, bħallum 11 il-sena ilu konna qegħdin nistennew ir-riżultat tar-referendum. Riżultat illi kienet konferma ta' deċiżjoni għalija illi ħa il-poplu Malti Għawċi biex jassigura il-futur tagħna fl-Unjoni Ewropea. Jiena nixtieq hawnhekk insellem lill-partit tagħna stess u lill-mexxejja tal-partit tagħna ta' qabel illi kellhom il-viżjoni illi il-pajjiż permezz tal-Partit Nazzjonalista imexxuh fuq din it-triq. Għaliex vera kien il-poplu Malti illi refa r-responsabilità ta' dik id-deċiżjoni għalija u ħada. Imma hej, kien il-Partit Nazzjonalista illi mexxa lill-poplu Malti sabiex jieħu dik id-deċiżjoni. U llum għandna wkoll sena mill-elezzjoni ġenerali tas-sena illi għaddiet. U fl-intervent tiegħi jien nixtieq illi nistaqsi ftit mistoqsijiet aktar mill-li noqgħod inwiġibhom jien, għaliex jiena nemmen il-fl-aħħar mill-aħħar għandna nistrieħu fuq l-intelliġenza tan-nies. U n-nies kapaċi jaslu għal konklużjoni huma waħedhom. U ħadd mhux ser ibellalhom ir-ross bil-labra jipprova kemm jipprova. U jien nixtieq nistaqsi lin-nies illum sena wara illi l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni. Inti tħossok illi qiegħed tgħix aħjar? Jowar, jien nixtieq nistaqsi lin-nies li qegħdin iseguna sena wara l-elezzjoni, inti tħoss illi Malta vera tagħna l-koll jew le? Jien nixtieq nistaqsi sena wara l-elezzjoni, inti tħoss illi hawn stil ġdid tas-sew ta' politika jew le? Jew inkella hawn stil ta' politika mill-gvern illi hija ferm u ferm antika, kontrarju għal dak illi wieħed. Jien nixtieq nistaqsi, inti tħoss illi s-sena wara ir-rebħa li jagħmel il-Partit Laburista, id-demokrazija f'pajjiżna hija aktar b'saħħitha jew inqas b'saħħitha milli kienet is-sena li għaddiet? Meritokrazija? Laqas għandna fejn nibdew nitkellmu għax illum kull meta semmi l-kelma meritokrazija, in-nies jispiċċaw jitbismu tant ir-redikola Joseph Muscat il-kelma meritokrazija illi n-nies m'għadhomx jaħduha bis-serjetà. Il-ġlieda kontra l-korruzzjoni? Dan partit illi tela blajta ta' zero tolerance kontra l-korruzzjoni illum bil-provi qiegħed jagħmel 100% tolerance tal-korruzzjoni. Din il-ġimgħa kellna wkoll rapport mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur mill-NEO illi sab illi il-Ministru Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari li qiegħed fil-Ministeru tiegħu ma mxewx sew floti ta' tender illi indaħlu mingħajr ma missom jindaħlu. U allura jiena ngħid dan il-partit illi tela blajta ta' responsabbilta' politika issa ser jerfaħħa r-responsabbilta politika kull meta jsiru żbalji jew le. Dawn huma l-mistoqsijiet illi għandna nistaqsu. Id-demokrazija tagħna llum hija iktar b'saħħitha meta għandek Prim Ministru illi qiegħed jgħaddi ġuri lil kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament, dakollu għaliex jiena qatt fil-Parlament dak
illi għad barra illi nħoss illi dan il-gvern qiegħed jindaħal fil-kors tal-ġustizzja? Il-PBS qiegħda verament tirrappreżenta soċjetà pluralista illum jew kellha qiegħda biss tkun paraventu għall-gvern, qiegħda biss tkun forċina għall-gvern? Il-ġustizzja hija aktar b'saħħitha f'pajjiżna minn sena ilu meta għandek Prim Ministru illi jindaħal bl-iktar mod sfaċċat fil-kors tal-ġustizzja l-aktar inċident riċenti meta fuq il-każ ta' korruzzjoni tal-smart meters, ta' dbabis ta' smart meters, iddeċida waħdu illi ma jittieħdux passi kontra nies illi xaħmu lil-ħadd ieħor sabiex ibabsilhom l-smart meters. Din saħħet il-ġustizzja f'pajjiżna jew dajfet il-ġustizzja f'pajjiżna? Il-ġustizzja issaħħet meta kellek gvern illi ra kif għamel biex imħallef illi jinstab ħati illi ħati prima faċe imma xorta jinstab illi naqas mill-imġiba fl-imġiba tiegħu, ra kif għamel dan il-gvern illi dan l-imħallef ma jitneħħiex kif suppost kellu jisir. U allura tajjeb illi nindirizzaw dawn il-mistoqsijiet hemm ħafna u għandna ftit ħin illum fil-jiem illi ġejjin inkomplu namplifikaw fuqhom, imma dawn huma mistoqsijiet illi issa tajjeb illi nistaqsu għax issa għandna sena sħiħa fejn dak illi wedna Joseph Muscat matul il-kampanja elettorali issa nistgħu nkejluh u nqabluh ma' dak illi jagħmel f'sena sħiħa ta' gvern tiegħu. Ħalli nistaqsi mistoqsija oħra. Intkom tħossu illi fil-kamp tax-xogħol dan il-gvern vera ħoloq ix-xogħol jew inkella spiċċa biex żied il-qatt? Intkom tafu daqsi illi l-istatistika uffiċjali qiegħda turi illi xahar wara xahar in-numru ta' nies qiegħda dejjem tiżdied. L-aħħar statistika turi illi 7,800 persuna illum qegħdin jirreġistraw għax-xogħol u qed naraw xeni li issa qed isiru regolari fiċ-ċentru viċin ta' hawnhekk fil-birgu ta' nies jikkjujaw biex jirreġistraw għax-xogħol. Dan huma passi il quddiem wara sena jew huma passi lura? Dan hu dak li nappella lin-nies lilkom, lin-nies li qegħdin iseguna biex jirriflettu fuq. Fil-kamp tas-saħħa, intkom tassew tħossu illi s-servizz tas-saħħa pubblika f'pajjiżna illum huwa aħjar jew huwa għar minn kif kien is-sena li għaddiet? B'mediċini out of stock lista illi flok naqqasa żieda. Bin-nies jistennew għall-interventi jew in-nies fil-kuruturi jiżdiedu minn flok jonqsu. Dawn huma il-mistoqsijiet illi għandna id-dmir illi kollha nistaqsu. Ħalli niġi issa għar-rigal illi qiegħed jagħti dan il-gvern lill-poplu tan-nofsinhar ta' Malta wara sena. U r-rigan huwa vapur mimli gas ankrat fil-bajja ta' Marsa Xlokk. Dan huwa r-rigal li gvern laburista qiegħed jagħti lin-nies tas-South illi tant ħarġu biħġarhom biex jappoġġjawh propju bħallum sena. Ir-rigal li qiegħed jagħtihom huwa dan. Ħa nurikom. Il-Gazzetta, it-Times illum, il-headlines tagħha: Gas leak would be disastrous, expert. Espert jgħid illi jekk ikun hemm leak tal-gas ikun diżastrus. Dan mhux jien qed ngħidu, mhux il-Partit Nazzjonalista, mhux xi ħadd illi jrid b'xi mod jew ieħor jippolitiċizza. Dan huwa espert Olandiż, espert f'dan is-suġġett b'esperjenza ta' 42 sena. Espert illi ħadd qed jinbuttaħ biex jitkellem u jgħid alla ħares ikun hemm leak tal-gass minn dan il-vapur għaliex ikun diżastrus. Imma nixtieq ukoll naqralkom silta minn dak illi qal. Dan għalhekk.
If this cloud qed jirreferi għal sħaba ta' gass illi tista' toħroġ jekk ikun hemm leakage, illi tista' tiġi minn ħabta jew mod ieħor. If this cloud is ignited, and this can literally happen by just a cigarette, it will kill all the people in the flame and may have a blast effect categorized as being 50% lethal. This means that dwelling walls will collapse and windows shatter hundreds of meters in the distance, also with fatalities. Ħanaqliba għal Malti biex żgur kulħadd isegwi din id-dikjarazzjoni li qiegħed jagħmel dan l-espert Olandiż f'dan is-suġġett. Ta' qed jgħid hekk, jekk din l-isħaba ta' gass tieħu tinxtal u dan jista' jsir litteralment b'sigarett, toqtol in-nies kollha li jinqabdu taħt il-fjamma. U jista' jkollha effett ta' splużjoni li hija kategorizzata bħala li tkun 50% letali. Dan ifisser illi il-ħitan ta' djar jiġġarfu u t-twieqi jitkissru mijiet ta' metri ta' distanza. U jkun hemm ukoll fatalitajiet. Dan u dak illi qed jgħid espert. Rajtilkom bil-kalma bil-mod kif qala hu, bl-inverted commas polox, fejn beda hu, fejn spiċċa hu, biex ħadd ma jgħid illi aħna b'xi mod qegħdin nitkellmu aħna qed nużaw kliem ta' espert. U jrid ikollok gvern irresponsabbli illi jieħu xorta minkejja il-periklu illi ser jankra fil-bajja ta' Marsa Xlokk jieħu xorta id-deċiżjoni illi jibqa' dej. Irrid ikollok gvern irresponsabbli illi jinjora 91% tan-nies f'Marsa Xlokk u Birżebbuġa illi ma jridux dan ir-riskju. Irrid ikollok gvern irresponsabbli illi dan ir-riskju żgħir kemm hu żgħir, kbir kemm hu kbir, jista' jsir jew ma jistax, imma qiegħed hemm u minn flok ma jagħmel dak li hu loġiku. U l-vapur mimli gas ipoġġih barra il-bajja ta' Marsa Xlokk, le, ser jieħu d-deċiżjoni illi poġġih fil-bajja ta' Marsa Xlokk. Din hija deċiżjoni irresponsabbli, din hija deċiżjoni ħażina u din hija deċiżjoni li l-Partit Nazzjonalista ser jopponi. U l-Partit Nazzjonalista għandu jkun din il-kwistjoni, kif ikun ukoll fi kwistjonijiet oħra, il-vuċi iva, il-vuċi tan-nies fin-nofsinhar ta' Malta. Għaliex meta tiġi assi u no, il-Gvern Laburista qiegħed jinjora lin-nies tan-nofsinhar ta' Malta. Uża il-vot tagħhom immissa qed iwarrabhom. Inqeda bihom għall-elezzjoni biex jitla' fil-Gvern immissa nesihom. Meta tiġi assi u no, in-nies qegħdin iduru fuq il-kwistjoni ta' dan il-vapur periklu fil-bajja ta' Marsa Xlokk u jitkellem għalihom qegħdin isibu biss lill-Partit Nazzjonalista. Kif ma jistħix jieħu l-vot tan-nies u mbagħad jittradihom b'dan il-mod? Kif ma jistħix? Mhux ta' b'xejn. Illi din il-ġimgħa kellna residenti illi kidbu lill-gvern u qalulu tradejtna u użajtna. U aħna lil dawn in-nies irridu nagħtuhom vuċi. Lil dawn in-nies irridu nifqu għalihom u nifqu magħhom. Lil dawn in-nies aħna irridu nkunu hemmhekk għalihom. L-Independent illum ħarġet ukoll titkellem. Il-gazzetti kollha tista' tgħid ewlenin l-Independent ukoll ħarġet titkellem u qalet unpublished LNG risk report revealed. X'jiġifieri din? Mela r-rapporti mhux kollha ippubblikhom? X'jiġifieri iżhom rapporti moħbija meta kulħadd qed jgħidlu li hemm riskju? X'għandu x'jaħbi l-gvern?
minn fuq ukoll se riżomm ir-rapporti moħbija immissu jistħi. Ma nistax nifhem kif jista' jittradixxi l-fiduċja tan-nies b'dan il-mod sfaċċat. U aħna ninsistu mal-gvern illi kull rapport għandu jiġi ippubblikat, kull rapport għandu jiġi studjat sew qabel tittieħed deċiżjoni. Irrid infakkar illi dal-gvern qiegħed jaġġel kollox biex fl-24 ta' dan ix-xahar jieħu deċiżjoni permezz tal-MEPA u jien nistaqsi f'din id-deċiżjoni il-MEPA lil min ser tiddefendi? Liċ-ċittadini, speċjalment tan-nofsinhar ta' Malta jew lill-Gvern Laburista? U jien nistaqsi l-awtorità tas-saħħa u s-sikurtà lil min qiegħda tiddefendi? Liċ-ċittadini Maltin jew lill-Gvern Laburista? Għalhekk l-awtoritajiet għandhom ikunu indipendenti, għalhekk l-awtoritajiet m'għandhomx jitmexxew minn pupazzi politiċi, għalhekk l-awtoritajiet m'għandhomx jitmexxew minn membri tal-Parlament Laburista. Għaliex meta jiġu daw biex jażlu bejn il-lealtà tagħhom għan-nies u l-lealtà tagħhom għall-partit qegħdin jażlu l-lealtà tagħhom għall-partit tagħhom stess. Jina nixtieq nistaqsi ukoll sena wara l-elezzjoni. Inti llum tħossok aktar gburi illi inti Malti jew anqas gburi illi inti Malti? Kellna matul din is-sena saga sħiħa fuq il-bejħ taċ-ċittadinanza. Intkom tħossukom gburin illi l-gvern tagħkom poġġa l-bejħ iċ-ċittadinanza tagħkom, l-identità tagħkom, il-passaport tagħkom, dak li jagħmilna Maltin, dak li jagħmilna gburin illi aħna Maltin. Kif tista' tħossok gburi jekk l-identità tiegħek poġġiha għall-bejħ, jekk hija tibieħna mad-dinja kollha? Importanti li napprezzaw illi mhux kollox jista' jinxtara, mhux kollox jista' jinbih u l-identità tagħna m'għandix tkun għall-bejħ. Dan il-gvern kisser ġarraf nawwar l-identità tagħna meta poġġa iċ-ċittadinanza tagħna għall-bejħ. Imma anki fil-mod kif iġipruħu, fil-mod kif imexxi l-politika tiegħu, fil-mod kif imexxi r-relazzjoni ta' pajjiżna ma' pajjiżi barranin, speċjalment fuq livell Ewropew. Dan il-gvern iżolana fl-Ewropa. Qiegħed jieħu attitudni illi mhijiex qiegħda tagħmel ġieħ lil pajjiżna. U meta int fl-Unjoni Ewropea tuża l-attitudni ta' dan il-gvern, mhux vera ġġib riżultati. Tista' tinstema' bħala cowboy, iva għaliex le. Jistgħu n-nies jgħidu wara kemm hu bully kif qed jitkellem, imma meta tasar wara sena u llum nistgħu nasru wara sena, x'insibu illi fir-relazzjonijiet tagħna, fl-interessi tagħna li nistgħu nimbuttaw u niggwadanjaw minnhom fl-Unjoni Ewropea? Għamilna passi l-quddiem jew għamilna ħafna u ħafna passi lura? U għalhekk hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista. Hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista anki fuq livell Ewropew. Hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista anki għar-relazzjonijiet tagħna ma' pajjiżi barra minn Malta. Għaliex il-Partit Nazzjonalista dejjem ħariġkom ta' nies. Il-Partit Nazzjonalista dejjem imbotta isem pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kabbar u mhux naqqas ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. U jien personalment stajt narah din il-ġimgħa meta kont gburi illi fisimkom fisem il-Partit Nazzjonalista irrappreżentajtkom għall-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew f'Dublin. U fil-waqt li il-Prim Ministru huwa komdu ma' dittaturi bħal Janukovic, illum pereżempju, ħarġet storja wkoll fis-Sunday Times illi tafux tajt din l-istorja. Ħa ngħidilkom x'tajt. Tajt wieħed mill-konsulenti tal-Prim Ministru tagħna ta' Joseph Muscat
Kienu kol konsulent ta' Viktor Janukovic, immissu jistħi. Konsulent tiegħu fl-istess ħin huwa konsulent tad-dittatur tal-Ukraina illi qatel lin-nies illi ħarġu jipprotestaw. Timmaġinaw din skandaluża, skandaluża possibbli dan huwa iktar komdu mad-dittaturi milli mal-gvernijiet demokratiċi fl-Ewropa? Ara aħna le. Din il-ġimgħa aħna ltqajna ma' membri tal-Oppożizzjoni Demokratika fl-Ukraina. U fl-Irlanda fil-Kungress jiena f'isimkom kelli l-unur illi niltaqa ma' Klitschko illi tant rajnieh fl-aħbarijiet fost il-protesti f'Majdan f'Kiev fl-Ukraina. U kelli wkoll l-unur illi niltaqa ma' Julia Timoshenko illi ftit tal-jemilu inħelset mill-ħabs u ġiet tinaqat magħna għall-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew f'Kiev. U għalhekk hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista f'dan il-pajjiż. Għalhekk hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista illi jmur tajjeb fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Għaliex għal min vera jrid jirrifletti, għal min vera jrid jara l-verità, isib illi l-Partit Nazzjonalista dejjem għen lill-poplu Malti, dejjem imbuttaħ il-qoddim, dejjem taħvuċi. Kif taħvuċi fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, kif qed jagħtih vuċi wkoll fil-kwistjonijiet nazzjonali illi għandna f'pajjiżna. U għalhekk ser tkun importanti f'Mejju li ġej l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, fejn il-poplu Malti ser ikollu l-okkażjoni illi joħroġ u jagħti l-fema tiegħu. Fejn il-poplu Malti ser ikollu l-okkażjoni illi jitkellem bil-vot tiegħu. Fejn il-poplu Malti ħajkollu l-okkażjoni illi jgħid tassew fidejn min jista' jafda lil xi ħadd biex jagħtih vuċi. Għalhekk irridu naħdmu u din dan ix-xahr fejn qegħdin infakru l-ewwel sena anniversarju mill-elezzjoni tas-sena li għaddiet. Dan ix-xahr fejn qegħdin infakru il-11-il sena anniversarju mid-deċiżjoni tar-referendum tal-Unjoni Ewropea, tajjeb illi aħna nitkellmu wkoll fuq dawn l-affarijiet f'diskussjoni matura illi ser iwasluna għal vot ta' Mejju. Vot illi fih importanti illi aħna inħeġġu lil poplu Malti sabiex jitkellem bil-vot tiegħu, inħeġġu l poplu Malti illi sabiex ma jħallix lil ħadd jitħaq bih. Inħeġġu lil poplu Malti jagħti l-fiduċja tiegħu f'dak illi tassew jaħdem għalih, f'dak il-partit li tassew jagħtih vuċi, f'dak il-partit li tassew qiegħed hemm għalih. U dak il-partit huwa il-Partit Nazzjonalista. Grazie.